L-iskema ta' reġistrazzjoni tal-investiment li tnediet f'Ġunju tas-sena li għaddiet attirat 1469 reġistrazzjoni. Dan ifisser li l-valur totali ta' assi ddikjarati laħħaq l-445.8 miljun euro. Din l-iskema daħlet fis-seħħ biex tiġġieled l-evażjoni tat-taxxa fuq assi mhux dikjarati. Fil-fatt minn Ġunju l quddiem Maltin li għandhom il-kontijiet bankarji barra minn Malta setgħu jirregolarizzaw l-assi tagħhom. B'hekk min kellu dawn il-kontijiet bankarji kellu jiddikjara wkoll illi qed iħallas it-taxxa f'pajjiżu. Il-Ministru għall-Finanzi Edward Scicluna spjega kif kien hemm ukoll miljuni illi ġew ripatrijati f'kontijiet ta' banek Maltin. 70 miljun minnhom ġew mhux biss dikjarati imma trasferiti għal banek u sorsi oħra ta' investiment f'pajjiżna. Il-total tal-miżati li rċieva il-Gvern mir-reġistrazzjoni ta' dawn l-investimenti wara li tħallsu l-kummissjonijiet lill aġenti ta' reġistrazzjoni ammonta għal 32 miljun euro. Il-Ministru Scicluna spjega kif għall-Gvern Malti dawn kienu assi mitlufin. Permezz tal-iskema dawn ġew volontarjament iddikjarati. Da jfisser mhux biss dħul ta' darba ta' 32 miljun, ħaġa li il-kaxxa ta' Malta għandha bżonn, però fl-istess ħin għall-futur dawn se jibqgħu jiġu ddikjarati. Din l-iskema kienet issemmita l-ewwel darba fil-manifest elettorali tal-Partit Laburista u kienet implementata bħala parti mill-budget għas-sena 2014.